Il-ġimgħa fil-qorti bdiet il-kumpilazzjoni ta' Lauren Cicluna u Francesco Fenech, akkużati bil-qtil kisa ħubiret tal-Asanasi Se, ir-raġel ta' 42 sena mill-Kosta tal-Ivorju, it-tiel li kien seħħ fis-6 ta' April li għadda f'ħalfar u li xxokkja pajjiż ħieħ. Skont ix-xhieda li ngħatat fil-qorti, kien Francesco Fenech li xxabba tmittieqa u spara żewġ tiri fuq sisse. Dakinhar tad-deliet, Lauren Cicluna imbeżza staqsa li Francesco Fenech x'mor tagħmel, x'għamilt? Fenech wieġbu aqtaħħa għax nispara lilek u hawn Cicluna kesaħ. U ddim il-Maġistrat Ian Farrugia, l-Ispettur Keith Arnaud, għalli mill-investigazzjoni li għamlet il-Pulizija, ir-riżulta li kemm Fenech u anke Cicluna jobodu lill-immigranti u li ta' spiss kun jaqbdu magħhom. Barra minn hekk kienu jieħdu peċir joqtlu qtates u la safar. Arno spjega li f'dak il-lejl l-akkużati kienu se jmorru jisparaw għal qtates, iżda ma sabu xejn u allura sparaw fuq ir-raġel li der għaddej fit-triq, la sana sisse. Keith Arnaud spjega li qabel ma kellmu lil Cicluna kellmu li t-tfajla tiegħu fejn ikkonfermat li t-Toyota Starlet li ntużat biex jitwettaq id-deliet jużaħħaw. Hija qalet li l-Pulizija li fil-ħin tad-deliet ma kienitx ma' Cicluna u kienet iċ-ċinema ma' oħta. Cicluna ilu fl-armata minn Marzu 2018 fejn għadu u kien mekkanik fil-Berg saħal Safi u għaj jaħdem ikoll f'pastizzerija f'Qattart. Fil-qorti ħarġu diversi dettalji xokkanti fejn fost oħrajn intqalt kif iż-żewġ soldati flimkien kienu jmorru ħalfar joffendu lill-immigranti u jekk dawn kienu jagħmlu eye contact jinżlu għalihom. Darba minnhom wieħed mill-akkużati kien tajjar immigrant u faqa l-windscreen tal-vettura bih. Allorin Cicluna qed jidhru l-avukati Franco De Bono, Julian Farrugia u Marion Camilleri, fil-waqt li għal Francesco Fenech qed tidher l-avukata Giannella De Marco. L-avukati Arthur Zoppardi u Alfred Abela qed jidhru parte ċivili. Il-kumpilazzjoni tkompli it-tlieta 28 ta' Mejju fid-9 ta' filgħodu.